Filwaqt li għandna nibqgħu naħdmu dejjem b'rispett lejn il-kunċett ta' newtralità li għal pajjiż bħal tagħna jibqa' kruċjali u mill-aktar importanti, l-impenn ewlieni tagħna bħala Gvern Malti jibqa' dak li f'din il-forma nippromuovu id-dialogu u l-paċi. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva l-ħidma li għaddej bħalissa bija barra minn xtutna kif attenda għal laqat ma' numru ta' mexxejja fuq diversi temi f'Madrid. F'kumment propju qabel jibdew id-diskussjonijiet ta' portata bejn diversi mexxejja dinjin, Dr. Abela tenna kif l-istedina għal parteċipazzjoni f'dawn il-laqat hija waħda li tagħti opportunità li ma' pajjiżi oħra Malta titkellem fuq diversi temi li huma ta' importanza. Fost dawn it-temi hemm il-gwerra li qed tiddomina fl-Ukrajna hekk kif sostna li l-messaġġ ta' Malta jibqa' dak favur soluzzjonijiet paċifiċi permezz tad-diplomazija u d-dialogu. Kollu lejla se nkun qed nenfasizza l-importanza li nfittxu l-paċi b'mod attiv. U il-vantaġġ li għandna aħna bħala pajjiż minkejja il-limitazzjoni ta' ċokon ta' daqs tagħna li żar stat membru fl-Unjoni Ewropea, imma l-fatt li aħna pajjiż li marbut bin-newtralità fil-Kostituzzjoni tiegħu jagħtina nemmen leġittimità ikbar li waslu dan il-messaġġ tal-importanza tal-paċi. Dr. Abela spjega wkoll kif qed jiġu diskussi sfidi oħra bħal l-inflazzjoni. Sfida primarja tibqa' dik tal-inflazzjoni f'dan il-mument. Dik kaġunata b'żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija, żidiet fil-prezzijiet tal-ikel, il-kwistjoni tal-sigurtà tal-provvista tal-ikel mhux biss ġewwa l-Ewropa imma wkoll f'naħat bħall-kontinent Afrikan. Hawn il-Prim Ministru tenna li l-prijorità ta' Malta se tiqpa' li jiġu sostnuti n-nies skont kemm nistgħu u għalhekk tenna l-importanza li l-Unjoni Ewropea tikkoopera mal-imsieħba internazzjonali biex jittaffa l-impatt li qed iħallu ċ-ċirkostanzi internazzjonali fosthom il-prezz tal-enerġija u nuqqas ta' provvisti. Il-Prim Ministru temm jgħid li huwa bid-dialogu bħal dan li jissaħħu r-relazzjonijiet ma' sħab strateġiċi barra l-Unjoni Ewropea, relazzjonijiet li bihom tissaħħaħ mhux biss is-sigurtà iżda tiġi assigurata aktar stabilità fil-kontinent Ewropew.